Il-farfett tal-ħurrieq. Il-farfett huwa nsett bi ġwienaħ sbieħ. Fuq il-fjuri naraw frifet differenti fittxu n-nektar. Il-farfett ibit il-bajd fuq il-weraq u fuq il-ħaxix. Mill-bajda joħroġ ix-xat jew caterpillar. Meta x-xat jikber, jinbidel fil-fosta u jsir farfett. Dan hu l-farfett tal-ħurrieq. Għandu dan l-isem għax iħobb ibit fuq il-pjanta tal-ħurrieq. Il-farfett tal-ħurrieq iħobb joqgħod fix-xemx. Ħares sew lejn il-farfett tal-ħurrieq. Tiftakar x'kuluri għandu fil-ġwienaħ tiegħu dan il-farfett?